il-partit identifika illi il-konsumaturi Maltin u Għawċin illi jużaw id-dawl u l-ilma f'dan il-pajjiż li tista' tgħid huwa kulħadd, tajjeb, kien qiegħed jinsteraq il-flus. U fil-fatt kien sar eżerċizzju u ħriġna anki ammont u ammonti ta' kemm qed jinsterqu n-nies bejn wieħed u ieħor. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tan-nies fuq Facebook waqt l-inizjattiva Nitkellmu flimkien. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ser ipoġġi lura fil-bwiet tan-nies il-flus li l-Gvern Laburista seraq minn għandhom ser li laħħaq għal madwar 50 miljun euro fi 8 snin. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem sabiex il-pajjiż ikollu sors ta' enerġija alternattiva b'saħħitha u għalhekk hemm bżonn li jsir aktar investiment sabiex in-nies jinvestu f'din it-tip ta' enerġija. Dwar il-familji li għandhom tfal b'diżabilità, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dawn in-nies illum il-ġurnata minħabba l-kwalità tal-ħajja u minkejja l-ħafna wedi li saru mill-Partit Laburista u baqgħu ma twettqux ma jaffordjawx li ma jaħdmux biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja deċenti. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid iżid is-servizzi għal persuni b'diżabilità sabiex li tfal u żgħażagħ jgħinuhom itejbu l-abbiltajiet tagħhom. Bernard Grech tkellem ukoll dwar id-dewmien tal-kawżi fil-qorti. Nibqgħu nidentifikaw kif nistgħu nagħmlu l-qorti aktar effiċjenti. Biex ikollok qorti effiċjenti mhux biss irid ikollok aktar ġudikatura u aktar persuni li jiddeċidu, ma jrid ikollhom komplement. Ġifieri jrid ikollhom staff, irid ikollhom in-nies magħhom u l-ispazji. Ma jistax jibqa' jkollok sistema fejn ikollok awla li trid tintuża minn 2 jew 3 maġistrati differenti. Dwar il-motorsport, il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li kull sport għandu valur għal Partit Nazzjonalista u dan għaliex jagħti lil bniedem kwalità ta' ħajja aħjar. Bernard Grech mistoqsi wkoll dwar l-ispazji miftuħa l familji Maltin u Għawċin huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jindirizza din il-kwistjoni u jinvesti f'postijiet ġodda fejn il-familji ikunu jistgħu iqattaw aktar ħin ta' kwalità flimkien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-importanza tal-ġid komuni. Dan huwa partit illi dejjem kien iċ-champion tal-ġid komuni u se jibqa' champion tal-ġid komuni. Bl-ebda mod mhux se nwarbu din il-missjoni li dejjem ħaddanna bħala partit. Però biex ikollna l-ġid komuni u dan ili ngħidu jien sa mill-kampanja ta' kap. Biex ikollna tassew il-ġid komuni, irid ikollna il-ġid tal-individwu wkoll għal qalbna. Xerowna De Bono, Net News.